Il-biskuttini tal-podcast jixtiequ jirringrazzjaw lil SMS Mondial, Easy Gas, MRCD, Lourdes Opticians, Farner Malta, Index, Home Plus, Rotunda Cafe, Centro Moda, Mercanti Restaurant, Noel Auto Dealer, Royalty Bedding, Sherry's Estates, Jewel Box, Skin Deep Beauty Clinic, Silvia Bazar, Dallas Furniture, Lighting and Interiors, Aladino Carpet Center, Benna, Logica Office Furniture, Telbudella Restaurant, Responsible Gaming Foundation, Beati Pauli Restaurant. Nilqawkom għal podcast ieħor il-biskuttin u l-biskuttini fħal il-ħmid di dejjem irrid ngħid issa. Kif aħna Ġorġo? Nafx issa saret tiegħek. Kollu sew nirringrazzjaw il dawk kollha qegħdin isegwu il-podcast tagħna fuq il-Facebook. Ħafna nies jiltaqgħu miegħi jgħiduli il-biskuttin u ninduna. Kważi ngħidlek il-verità jgħiduli kalamita u jew il-biskuttin. Nipreferi Kalamita jibqa' fuq għal-lavora dan hu produzzjoni tat-tim ta' Kalamita. ta' Kalamita. 25 sena kważi ħanalqu issa fix-xandir tajjeb. Tajjeb, mela, grazzi l-sponsor. Kellek xi feedback immenti. Jiem sovja, kieku jataw, kieku ma niġix. Imma jkellmuk pereżempju meta tmur tixtri. Mela, buskottin. Għax inti tmur tixtri mill-postijiet li tifranka. Issa ma tnistax towla, tista' tal-buskottini. Tal-biskuttini daqshekk. Xi tajt bija li mur postijiet li nfranka. Le dik importanti, pereżempju jiena nieħu l-feedback ta' xi kun qed jiġri l-belt, man tal-grocer. Mhux hekk. Grocer li mhux oli biex niftehmu. Mela Minn dak li grocer il-ħin. Jara, prosa tal-li kattara, mux ovvja li għawoli, għaw min jipretendija li u l-orħos u mhuwiex, per eżempju. Mhux imbattara ta' ma mhux għax il-ħisu. Ma jien irrid dak li per eżempju il-ħelwa tat-tork, tajdix nixtrija, friska. Taf kif? Ġobon frisk, ġol karta strazza, jew xini. Mela, illum il-president tagħna tal-podcast ma nsemmix minnu. Le, mhux issa wara sigla, tlaqna sigla. Is-soltu mhux qabel ngħidu minnu. Imma illum xi ħaġa kbira, bil-kuriosità, tlaqna. All right, mela. Mela il-biskuttin naħseb dejtlek qabel ma jimpurtax, dan huma problemi ta' xandir meta tkun live, eccetera. Nirringrazzjaw id-direttur tagħna Ivan Baldacchino illi llum ma ġablix croissants tal-irkotta. Dejjem tittajt xi ħaġa, l-una sibt il-kafe lest. Insomma, kien ilu lest xi Le, ma Mr. Corbyn jaf li jiena l-favoriti tiegħu ma' croissants tal-irkotta. Ma kellux ma nafx minn fejn ixxihom mit-tela hawnhekk. Mhumiex kellux. irħas by the way, imma tajbin ħafna. Il-mistident tagħna llum huwa ħabib kbir tiegħi, nirrispettah ħafna u dan huwa Adrian Delija. Il-ġurnata tajba. Il-ġurnata tajba, Alfred, il-ġurnata tajba George. Ħanajt xi ħaġa mill-ewwel. Mela. Għax inti bdejt li bil-frażi tal-biskuttini fal-ħmir. Jiena naħseb nistgħu ngħidu b'piċir li aħna maħniex ħmir għax biskuttini ma tawniex. Ġifieri bdejna mill-ewwel bit-tajjeb sewwa. Ma dik fiha xi sinifikat importanti. Però issa l-abtit semmejt il-biskuttini, semmejt il-croissant, ġifieri issa ħanħorġu minn hawn lebjena. Adrian Delija, hoppi fittet. Iva, u ħanajdlek xiex. Kuljum infittet tnejn. Kuljum. Xi tfittet? Tnejn. Għax da snin ilu kelli nagħmel it-testijiet insomma tal-kolesterol u sabu l-kolesterol, allura bdejt nieħu dawn il-gallettini jisimhom Privolat mingħajr ħalib ħalli ma jkollhomx insomma. Mingħajr xaħam. Mingħajr tajbin għall-kolesterol insomma. Tajjeb. U filgħodu ir-ritwal irid illi nieħu tazza te sewda mingħajr ħalib. U tfittet. Te
bil-ħalib biex mbagħad tħol gallettini mingħajr ħalib u tfittet tnejn. U l-kolesterol niżel jew tela? Il-kolesterol niżel. Niżel. Imma miexi u noqqas ta' xi ħamu, Imma nimxi issa. Għal-kolesterol tajjeb ħafna is-salamun, il-ħut. Ejwa, xandu l-omega 3. ħafna jaħsbu li s-salamun huwa xaħmi, mu veru xej, salamun tista' tiklu kuljum huwa tajjeb ħafna. Jien ukoll għandi kaxxa għalik tajbu l-kolesterol intrielek wara. Prodott ieħor li jaħdem ħafna. Tajjeb, mela, ejja ħalli nibdew. Però għal-kolesterol l-iktar ix-xaħmijiet. Tajt nagħtu daqsxejn pariri dwar is-saħħa. All right, dot. Mela. Ara ma preparajtx balla domandi. Le, jiena. Insidjużi. Le, Jiena Malla għalunna li għanna li doktor Edin Dalija fittixna ftit mal-ħbib tijak, mal-familjari tijak, ġifiri għanna ħafna mistoqsijiet. Per eżempju, xaħat għalinna. L-paparazzi tagħna biex tkun taf. Xaħat għalinna li huwa viċin tijak, jinti meta kont zaħir. Sew. Kont naqra mqareb. Mux naqra? Mux bħal kulħadd. ħafna kont mqareb jien. Għanik, forsa jidina xerba praspar. Le, kont għajnu zaw il-kelma fuq tijaj. Fuq tijaj. Jien kon noqgħod jimmen Birkirkara kulħadd jaf konna Birkirkara, ma ħdej il-Knisja qadima li dak iż-żmien kienet parti ġdida ta' Birkirkara li tiġi taħt Farsi ngħidulu sewwa. U kien hemm ħafna li insomma l-ra ta' tfal kien playground enormi da u birroti u kampijiet u pulizija u ħallilin u cowboys and Indians u minn kollox insomma. Ena kont noħroġ kmieni ħafna għax kelli l-funzjoni prestiġjuża li niftaħ il-Knisja. Ara, kont sagristan. Kont l-assistent għas-sagristan Giuseppe Sabarġiel. Mela di esklusiva għal-biskuttin. Tajdli xeżatt. Isma, toħdix bikbira xin kont kappillan. Fxil 5 u nofsijiet tal-5 ta' għed netkelmu. Dejjem kont. Ġveri, għadni sal-lum ma tantx norqod, il-lum ma tantx għandi xelta, għax Gabriel it-tifel fil-5 u nof sarloċ. Jajjat. Kemm għandu żmien issa? Il-biraħ lura laqt minn xhur. Xieħlew. Għaliex Gabriel? Kenna diversi opzjonijiet, kenna xi 3-4. Nipreferu l-ismijiet klassiċi, mux l-ismijiet. Tal-Bibja. Postmoderni. Gabriel, l'Angelo Gabriele. Angelico. Ikmanda. U hekk għandha ċala faċċa del Gabriel. Ġifri, and thank God, l-iktar ħaġa importanti dejjem fit-tfal, ħafna nies ixebħu jagħmlu. Jiena f'tarbija u inti tista' tgħid iktar issa għandi esperjenza vasta. Eżatt. Jien dejjem ngħidilhom ma tibdu li fil-politika. Insomma, bħala politiku tipprova, insomma, taf kif bħala avukat aħjar, imma mbagħad fejn jitlu tfal għandi PhD. Esperjenza ta' 6 tfal. Ekku. Fimti kollok naqra bħala politiku niġu għalija iżjed tard, imma jiena għandi rispett kbir lejk anki fil-qasam politiku għax naf li inti m'għandekx mibeda għal ħadd. Jiġifieri laburist għalik isu nazzjonalist. Mux jisu nazjonalist, Malti. Laburist, Malti, nazjonalist. Malti, bnidem minn politika Malti, u nżif ta' uman. Ktar mill Malti, inti fid-dinja. L-umanità hija xi ħaġa li sfortunatament fil-ħajja maġla moderna tas-social media tal-lum nirriskew li nitilfuha. Tgħidlek kif tista' titlef l-umanità. Umanità mhux minn aħna imma meta inti tnaqqas mill-kuntatt soċjali, meta inti dik jiena insejħilha the playground society, ġifieri meta inti tfal tilab fil-bitħa tal-iskola u kun hemm min jiġri, kun hemm minnu kwiet, kun hemm minnu bully, kun hemm min mhux, ikun hemm minnu studjus u ġol bitħa tal-iskola jiġu forged il-ħbiberiji, il-social structures, il-network ta' kif xaħat isib saqajħ fil-soċjetà. U kullħat illum fuq dawn il-media platforms isek il-kuntattu man tibda titilfu. U allora jekk inti ħadd ibboderja tidħol fil-politika, ħadd tagħmel dak il-pass kbir li fir-realtà huwa sagrifiċċju trement. Jekk ma tagħmelix biex tgħin in-nies. Biex tagħmel ta' biex tgħin in-nies u tkun lest li taqla il-vleġeġ ħafna drabi intortament. Ħafna drabi u sfortunatament hemm dik li tissejjaħ fil-politika
an agenda. Ekku. Mhux fil-politika biss. Ikun hemm nies qed jagħmlu affarijiet mhux għal ġid komuni, għax inti tagħmel il-politika suppost għal ġid komuni, imma jkollhom aġendi personali. Mhux fil-politika biss, taf kollox. Għax inti anke fin-negozju jista' jkollok negozju li inti qed taqla l-flus qed tagħmel, imma ma tkunx kattiv ma' oħrajn. Ekku, il-qoddim se nitkellmu dwar dan, għax naf li Adrian Delija huwa wkoll uman u inti weġġajt ukoll. Infatti, kien hemm min qalilna li tant kemm int qalbek tajba u ġenwin li għal-politika ma tiskun daqshekk. Hija ftit sikkina ta' meżewġ naħat għalfejn. Għax jekk inti super fuq u ardit u arroganti, it's not good for politics. Taf kif inti il-karattru tiegħek ma toqgħodx tbidlu biex tara kif ħatilab int minn int. Diffiċli forsi nofsija fuq it-television bniedem kapaċi juri wiġbieħor, ma fir-realtà kuljum fil-festi, fix-xogħol fil-parlament, meta taqdil in-nies. Int minn int. Issa minnu hekk mhux xogħol li niġġudika. Però jien ma nżomx qalbi, jiena għandi enerġija li rrid nagħmel u ngħin u naħdem u nivvinta u nikkrea u nimxi l-qudiem. Però dejjem ħajkun hemm min jagħmellek il-ħsara. M'hemmx għalfejn nkun jien biex nagħmellek kuraġġ, imma jiena naf ħabib tiegħi li hu nazzjonalist, jgħid li hu nazzjonalist, ovvjament, ma jaħbijiex, għax hawn minn jgħidlek jiena floater pereżempju, ħafna minnhom. Ma da jgħid li nazzjonalist ivvota Labour, reġa' ġie lura u reġa' telaq meta spiċċajt int. U qalli jiena dak li għamlu lil Adrian Delija jiena ma rridx nibqa' nivvota PN. Ġifieri daqshekk kien hemm ċertu nies li ħabbew lilek anki fl-istess partit. Forsi meta kont kap, forsi ma kienx qed tinħass, imma meta ġara li ġara, jisa anke l-popolarità tiegħek kibret iktar il-fuq, in-nies aktar ħabbewk. Ara, ironikament, qed nitkellmu b'mod informali ħafna, illum qed nieħu pjaċir ħafna iktar nagħmel il-politika. Il-għala. Għax illum qed nagħmel il-politika, inti għandek PPP. Il-politika tal-partit, il-politika tal-parlament u l-politika tal-poplu. Illum qed nagħmel il-politika tal-poplu, ġifieri man-nies. Dejn iċemplulek, taqdihom, tipprova solvilhom il-problemi, titkellem għalihom, tagħmel rappreżentazzjonijiet. Il-politika tal-parlament li hija sabiħa, il-politika tal-parlament hija sabiħa ħafna. Mhux biss dawk id-dibessa, jiena nieħu pjaċir niddibatti fuq kollox. U joġobni debate. Imma wara l-kwinti hemm il-kumitati parlamentari li inti anke mill-oppożizzjoni tkun qed tifforġa, tagħmel, taġen il-liġijiet ftit nies jafu li l-oppożizzjoni ħafna iktar tivvota mal-gvern fuq liġijiet milli tivvota kontra. Ġifieri jkun hemm visibbli liġijiet li inti taħdem fuqhom Għal-ħares l-oppożizzjoni tajt li għal-liġi tajba. Imma u tajba, u hemm mekkaniżmi, ma dak ma tantx jidhru, għax inti ovvjament imbagħad l-entertainment irid li inti tara l-parti tad-dibattitu biex toqgħod tara l-parti kostruttiva ftit jarawha, ma issiru sabiħa u tik is-sodisfazzjon. Għax tajtina parteċipajt biex dik il-liġi tajjibta. Imbagħad hemm il-politika tal-partiti. Sfortunatament hija għall-inqas mill-esperjenza tiegħi l-inqas sabiħa għax inkollu bit-tensjonijiet u sort of bil-pressures law u l-emmeċ. Dik il-parti issa mhux tant involut fiha, allura qed nagħmel u nieħu pjaċir nagħmel il-politika li ittik sodisfazzjon kbir. Kieku bqajt tmexxi l-Partit Nazzjonalista, kont il-Partit Nazzjonalista titfgħu iktar lejn il-pożittività. Inti fl-opinjoni tiegħi ma ngħatajtx ċans turi x'tixtieq tagħmel. Għaliex kellek roadblock, kulħadd jaf x'kien. It was a term cut short, dik żgur. Fil-verità, George, Adrian Delija għasena ta' ċans jagħmel 5 snin. Il-programm ta' 5 snin. 50. Aħna morna anka bil-Kirkara saqsajna lin-nies. Għax inti minn bil-Kirkara kont president tal-futbol, eccetera. U ħafna minn nies m'hemmx kuluri, ġifieri għax laburisti u għax anke laburisti ħabbew anke meta kont kap biex inkompli ftit kemm inti ġenwin. Per eżempju, mara li ntqajt magħha din tal-grocer, għalt li għara kemm hu ġenwin. Ma għamlulu dak li għamlulu kikun kont inqajjem gwerra, imma hu ħareġ u qallhom xorta tivvotaw il-Partit Nazzjonalista, prova jikkalma s-sitwazzjoni, għalt li biex tara kemm hu ġenwin. Għalt li kien ħadd ieħor, kien jgħid salili ma. Illum
in hindsight, u biktar kalma u riflessjoni, illum ngħid kemm hu sew, anke jien ngħid tajjeb. Dak il-ħin għaw ħafna jgħidu li kważi impossibbli biex bniedem jirreaġixxi hekk. Imma jien il-proċess ma tantx kien twil. Ħanajdlek eżatt kien ġara. Dak il-ħin ta' riżultat jien kont għadni fl-uffiċċju tiegħi. Kien ġie minn hawn nsellimlu Dr. Peter Fenek illi kien il-commissioner li jħossib l-elezzjonijiet u kalli ejġina li ara kemm għandek bżonn ħin, kemm trid. Sija satejn għalli għarinti meta ħammar qudiem il-medja u għatlu ġej issa. Għalli ġin għatlu ġej issa. Kelli bella kafe u blajta dak il-ħin. Għax rrit li ma naħsibx, rrit li ma nipjanax, rrit li ma niktibx, rrit li joħroġ dak il-ħin, ġaqas kont pjanat sanajt, dak il-li kont qed inħoss. It's the only way to be genuine, għax jekk taħseb or you overthink, jew tikteb u tipprepara u tikkoza, ħadd tispiċċa you're tailor making something, you're qed tagħmel xi ħaġa li skont kif taħseb jien rrid illi ngħid I pour out dak li kont qed inħoss. U kontent li għamiltek. Immin sa sejt mistoqsija li rrid inwiġibilek, kontx tieħu l-partit iktar lejn the positivity, etc. Ekku. It's not easy, ħanajdlek għalfejn. Għax inti l-oppożizzjoni, il-kelma to oppose sewa, hi funzjoni kostituzzjonali il-qiegħda hemm dejjem għal-ġid nazzjonali, the common good. Però biex inti tkun watchdog fuq il-gvern. Issa fejn huwa tajjeb, it's Ekku. U biex tkun watchdog tkun negattiv. Però mhux tkun kritiku, mhux negattiv, għax dik il-kelma li forsi ma tantx nagħmlu differenza. Issa, il-ħażin hu inti meta jkun hemm affarijiet tajbin ma tgħidhomx bħala. Però kont ħalli Partit Nazzjonalista konservattiv għax pereżempju kif tista' tivvota kontra il-liġi tal-ugwaljanza pereżempju. Kif tista' tivvota kontra l-liġi tad-divorzju pereżempju. Jekk il-poplu il-libertajiet iridhom, kif tista' tibqa' tgħid Di mistoqsija. Isni fin-niċċa, ħanibqa' fin-niċċa. Mistoqsija, it's not a light question, għandha portata kbira. Però komdu ħafna weġib, ħafna minn dawn li qed issemmi ġew qabel iż-żmien tiegħi, però kont diġà nsegwi ħafna u anke ġieli ktibt pubblikament fuqhom. Hija differenza bejn dak li huwa il-boardroom politics u l-bedroom politics, ħafna minnhom dawn. Why should the boardroom enter into the bedroom? Il-libertajiet tal-persuna, tal-umanità, ta' dak li int personali, sakemm ma tweġġax lit-terz, għandhom ikunu tiegħek u tiegħek biss. U l-gvern jagħtem mhux biex impedihom, biex jiggarantihom. U dak huwa l-prinċipju. Issa mbagħad hemm ħanitkellem għalija personali biss issa, red lines illi mhux tidħol il-libertà, mhux tidħol l-ugwaljanza, mhux tidħol id-discerniment personali ta' kif ngħix ħajti fejn timpatta fuq ħaddieħor. U allura tidħol il-moralità ta' kif ħadd affettwa persuna uman ieħor. Ħannagħti l-eżempju klassiku illi kien hawn diversi debates fuq u jiena kont pjuttost voċiferu fuqhom fuq il-kustjoni ta' abort pereżempju. Hemmhekk jien u again nitkellem b'mod personali għax ma rrid impoġġi kliem f'ħal ħadd. Hemm linja illi fil-waqt li mhux nippreserva, il-gvern għandu jippreserva id-drittijiet tal-persuna fuq ġismu li huwa veru, nitkellmu fuq ġisem il-mara ovvjament. Inti tittara fejn għall-linja li inti mbagħad tintrometti fuq il-ħajja ta' ħaddieħor. U dawk huma diskussjonijiet in my mind mhux politiċi. Dawk huma diskussjonijiet umani. Mhux hekk umani ta' moralità. And humanitarian politics is something illi f'Malta imbagħtu biex jirnexxinna jkollna konverzazzjoni. Jien darba mill proposta. Konna qegħdin fil-Parlament ta' tfal. Ġifieri jiġu gruppi ta' U tfal jalmuk. U qed nismagħhom jgħidu u tara kif għandhom tendenza naturali, illi jsibu konsens. Ġifieri jitlaq dibattitu. Mhux ta' b'xejn Ġesu qal kunu bħat-tfal. Dak iżomm mal-aħmar u dak iżomm mal-blu. U f'daqqa waħda qed nagħmlu fuq ir-roża. F'daqqa waħda. Għax m'hemmx mibeda fit-tfal. And it's a natural tendency. Issa, jien għattilhom għattilhom tix nagħmlu biċċa. Għax it-tfal ma jafux jobodu. Anzi bil-maqlub.
minar ma jafu jifmu il-beneficju ta' togetherness. Ekku. If we are together, we succeed, we move forward, if not, ma jaqblilniex. U dik hija- Fil-fatt it-tfal għat Ekku- jitkellmu fuq il-politika, għat ma jitkellmu fuq il-politika, għaz interessu. Il-bnidem ekku, mela, jekk il-bnidem ma jirnexxilu xaħdem fl-imkien, ma konniex noħolġu mill-ġungla, Adrian, ma konniex nibnu, ma konniex nikrea, ma konniex nkunu ċivilizzati. Jiena- Il-ċivilizzazzjoni, Alfred, diki, l-abbilta li torganizza ruħek f'soċjetà illi kollha regoli u parametri li jirrispettaw in-nies. Naqblu. Adrian Dalija, jena ħansjaħlek Adrian U Palabi, mela. memx dottor l-luma, u fuq il-politika jkollok ċans titkellem, aħna, George, nishtuq nkellmuk anke fuq il-ħajja tijek. Jena sirt naf, George, l-Adrian Dalija wara sew fil-funeral tal-Aziza ommi. Jena ma konċ nafu l-Adrian, kien kważi għadek issir kap tal-oppozizjoni, ċempilli Pier Portelli kien għalli kondoljanzi għalli l-kap tal-oppozizjoni jixtieq jattendi l-funeral ta' mamma tiegħek jista' għatlu altru milli jista'. U fil-fatt jiena għattilhom Dr. Delija jrid ipoġġi viċin fejn ikun il-Prim Ministru Joseph Muscat. Xew wasalt, Alfred, ma nafx tiftakarx. Inti kont imxejt il-Knisja kollha, ġejt għalija inti fil-bib ta' barra u daħatni inti. Ma Iva. niftakarx. Iva, kont imkisserjen, inti kontet U li dert. qatt ma rajt il-xaħat. U dert. U Kontet dert. li mort funerali ma qatt ma U rajt dert. il-xaħat. Veru. U li titlef il-ġenituri għax ħaġa tal-biża, kif Alla ħares qatt xi ħadd jitlef il-lulidu. Jien ġej għal domanda u l-għonet ringrazzjak li ġej dik għax tiskanta jien illum Adrian minni. Meta jkun hemm funeral il-belt, kemm jista' jkun immur jekk inkun naf bih, mhux biex jivvotaw li, imma xin naf minn ġil funeral tommi, kemm bqajt napprezza dak il-fatt u n-nies dak huwa moment diffiċli għax inti mhux sejr xi spettaklu, ġvinti tagħmel sagrifiċċju għax funeral mhux xi ħaġa sabiħa, in-nies jibqgħu japprezzawha. Però jiena ġej għal punt biex ngħidlek għax aħna il-paparazzi tagħna qalulna li lilek appart il-familja, tfal, eccetera. Tmisslek x'l-ommu kull missierek. Amot tal-papa. Menina, missieri, insomma, Minn Birkirkara, d-dadi. propja familja Delija mis-Siġġiewi. Siġġiewi. Ma dejjem għexu bil-Kirkara u missieri Touchwood 87 u feroċi. Alla jbirek. U jagħmel il-kustinja u jagħmel. Da, Għadu jiex il-Siġiwi? le. Ma u mis-Siġġiewi. Imma dejjem għexu bil-Kirkara. Sewa. U dak it-tip Minn meta ta- kont żgħir inti? Ejwa, jena. Twilit tejt August u ta' mit f'Santa Lena, 18 ta' wissu. U dejjem eċna bil-Kirkara, insomma, mbagħad sakemm miżewwiex eċetera. U missieri dak it-tip ta' karattru, insomma, voċiferu da. Il-mama, jisek qed tara waħda minn dawn. Letteralment, ġifieri kieku kelli nagħmel il-figurazzjoni tagħha bil-kuruna quddiem Don George. Ekku. Ekk, Palma kienet ommi. Very quiet. Titlob insomma, għal-familja. Il-bicċa xogħol illi, u bekk semmejt li speċi. X'isimu? Alice, il-mama, u l-papa Andrew. Darba minnhom kont ħatta miegħi, għax jekk ma noħroġix insomma, mhux se tmur x'imkien waħda għall-mama. Għalej joħroġ il-papa jew jien jew ħija. U dak kien hemm ħalfar xi ħaġa tar-racing ilu snin ta' ġifieri kont għadni l-università 22 kelli 23 30 sen ilu. U dik wieta dieħla insomma. U dik kien hemm b'xi mod il-biċċa fejn ikun hemm in-nies normali u l-biċċa fejn jitlu l-VIPs. U din mingħajr ma tinduna ommi mixja bil-mod il-mod biex tiżattat fejn kien hemm tal-VIP. U dak kien hemm wieħed security jassa u ħajal il-gate fuq wiċċa. U di miskena bil-kemm tinduna insomma diħla hekk taf kif. Ixin naraħ. Ngħidlek kien ġifier isni tigra sirt. U żgur. U waħed mill-mumenti li tixeddek li qed ġrat li l-istess kien. Darba minnhom naħseb l-unika darba. Mhux għalik, għal-ommu. Għal-ommi. L-unika darba li konna tellajni għal-ground kien hemm xi logħba internazzjonali insomma xi show stage kien. Again, kelli xi 16, ġifieri qed nitkellem Il-mama kemm għandha żmien? 85. Alla jbirek. 87 u 85. U diħlin da, insomma, rassa ta' nies u da, u jitkon speċi jisa mitlufa ma tax fej, u biex, u l-istess kienem xaħat ħajaħta fa' baj, minna nekdem. żgur, Ġviri, żgur. għandi sens ta' protection, protective. Għalihom, da. mela. To be fair ħafna iktar għal-mama, because in my Għalma mind. kont jien, mhux hekk, mhux hekk. Iktar the quiet of the couple. Il-papa jaf
jiġġiela tal-ħin nifsu. Ġifieri naħseb għandi the softness of my character coming from my mother il-partiġelli dan insomma ta' Ma nafx domanda personali ma naħseb nista' ngħidha. Il-ġenituri minn li għandhom dil-età kienu segwew per eżempju minn xi xaddejt inkwetaw. Il-mistoqsija kont se nagħmillu, għaxin kont se ngħidu, għaliex tajb li ngħidu li Adrian Delia per eżempju meta Bikir Kara ma kienux daqshekk mela kienu fil-glorja, babdew nizlin. Daħal Adrian Delia biex Bikir Kara l-futbol reġaw. Zomnaqra il-Partit konna nirpulu maħna fiż minn Adrian Delia. Imma Adrian Delia daħal biex jirranġa situazzjonijiet li kien hemm dak iż-żmien fil-klab tal-futbol. Meta dħalt għal-kap tal-Partit Nazzjonalista ukoll kien għadu kif ħaddaqa u daħal meta fuq dawn iż-żewġ affarijiet hekk biex inkompli anke mistoqsija Malfred. Tpoġġi l-ġenituri f'moħħok isma' ħajinkwetaw. Titqatta, qed titlob u xorta titħallek, ħalli ma turikx li qed tinkwieta, ħalli ma tmux iżidlek. Ekku. Pulsi inkwiet. Ma tajb li ngħidu l-kuruna għalija hija l-aqwa arma. Li sfortunatament dik l-arma li tipproteġina qegħdin warbuha. Il-papa b'mod totalment differenti għax il-papa ġifieri jaqra l-gazzetti kollha jitkellem man-nies isegwi t-television fuq Facebook kollox. Botta u risposta d-dadi. Allura jkun iktar imma naf illi he appreciates the fighting spirit. Ġifieri mhux minn dawwara x'għamel u għalfejn dħalt u x'għamel. Mela nistgħu ngħidu. Mhux dak it-tip li jaqtalek qalbek jew li ġelek tħossok ħażin għax għaddej, anzi jinkoraġġini. Fimt? Ta' tixkas x'għamlulek għal. Tara hija, il-fighting spirit ġej minn missierek u tjubija ġejja minn ommok. Mhux għax missierek mhuwiex imma ma jfissirx bniedem għax kelma jgħidilek u għax Sewa għaxarta. U xekk. Sewa għaxarta. Tajjeb, sellilna ħafna lihom. Wildu. Jien antik il-parir, illum nistantik il-parir biex tqatta ħafna ħin magħhom, kemm jista' jkun. Jien naf pereżempju bħal Gabriel tajt ħammur nuħu ma' Gabriel Antomi. Ġifieri japprezzawha. Iż-żmien jgħaddi malajr. Jiena l-iktar ħaġa li kont ninkwieta qabel norqod anke meta kienet b'saħħitha li qatt tmut li ommi. Imma għaddejt minna u hija tbatija kbira. Najlbu l-paġna. Sirt naf li inti twilit fis-sena li twilit jien 1969. Summer of 69, Brian Adams. Mużika. Adrian Delia biex jirrilassa. Ta' wissu tal-1999 għanna il-kompetizzjoni magħha. Għaxen nis nsaqsuhom min twilet, fejn meta twilet Adrian Delia. Adrian Delia twilet fin-1969, għan min se jagħmel post fuq Facebook ħanajdilhom illum għax għandhom ikla minant il-Merkanti Restaurant illi jinsab fit-tarazzin tas-suq tal-Belt. Mhux kull min jagħmel ta' għaxku Eridu għallu. Ajma. Nixu nirringrazzaw l-sponsors tagħna fosthom il-Fana, għax il-pima tħossix George. Fana. U irrid ngħid xi ħaġa Adrian Delia mhux sejħu għalih. Meta Adrian Delia kien President u l-Belt konna nirbħulkom ġieli tirbħulna intom, kellna ċajta bejnietna konna ngħidu taf li hemm birra partikolari li iktar tajba tixroba bil-fliexku milli bit-tazza taf. U konna ngħidulhom George aħna Birkir Kara il-Karkariżi jixorbu l-birra mill-fliexku. Mbagħad jgħidulna għal xiex, ngħidulhom xi tazzi ġew kollha l-Belt. U l-istess il-faner jiena dan inħobbu għax ma nixorbux mit-tazza jien da. George. Il-fuxkun huwa tant komdu nħu pieċi nixorbu mill-fuxkun. U xrok mela ħjar toqgħod kwiet ħadd. Ma għasjaf xed ngħid moħħu fil-xed jgħidu n-nies naħseb hu. Għax teħlin il-kummenti. Ejja mela, xi dejt imma. Forsi jidħol xi wieħed tajjeb kummentu. Mela, Adrian, feel free li tixrob. Grazzi. Kieku tmur lura fi żmien, hemm xi ħaġa li ma tagħmilix? U mhux waħda. Le. Kollox ta' għax it-tajjeb tibqa' tgawdih. U l-ħażin li ekku dak li t-referenti hemm ħafna tallimt minnu. U ma tistax tikber mingħajr ma titgħallem il-ħażin li għamilt. Il-ħażin u partikolarment fl-età tiegħi u iktar ma nikbru, illi dak li tkun għamilt ħażin ma titgħallem xejn minnu. U tarġa' tirrepetih. Jiġifieri mhux ma narġax, ġifieri at that point in time
għamilx xi ħaġa iddispjaċini, nixtieq li m'għamiltix, ma narġax nagħmilha iwa, imma mhux nażel li kieku m'għamiltix. Tajb. Inti persuna. Jekk il-permetti, xkont s-saqsir? Katajlu inti persuna ta' xitwa u li naqalunna li. Ta' biex ta' xitwa jew ta' sajf ta' Ta' xitwa, jien ta' xitwa ħi. Għax fi xitwa aktar ma jagħmel kesħa. Inti avukat. Jiena ta' xitwa u ta' bille. Tot, avukat. Imnalla l-imħalfin u l-maġistrati mhumiex Alfred Zammi. Għax l-istess domanda li dejjem l-istess domanda xitwa jew sajf. Konsens saqsieħ. Imma mhux kulħadd iweġibha bl-istess mod. Konsens saqsieħ ħanara mħallef. Għax kont ġasfajt le mhux hekk. Konsens ngħidlu inti persuna ta' xitwa għalix li naqalunna li meta tiġi biex issifer tażel vakanzi fejn hemm kesħa borra anka fil-perjodu tas-sajf. Jekk jista' jkun. Basta. Ġitni sew dis-sena Ġorġ, ħanajdlek. Ġitni sew dis-sena illi il-ġimgħa eżatt illi kien hemm il-heat wave kont imsiefer fil-muntanji bit-temperatura medja ta' 10 degrees. Allura, insomma, għandna ċetħija u żewġ tiħbit. Għabent tħobb il-kotijiet, għalek. Inħobb nilbes. Għaw minn ħobb jinsa, inħobb nilbes. Forse għax ħobb jitgeddes. Fimt? Ħobb jitgeddes. Għasħoss il-kesħa Iktar ma jgħamil bart, iktar tista tilbes, iktar ma tamil ħana, hemm limitu sakemm tista' Sakit t-tweġiba malaj. Iva. Li jekk xi ħadd tisaqsini, semmi xi ħaġa tajba li għamel il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern. Jiena mill-ewwel inwieġeb li neħħa sigaretti it-tipjib fir-restaurants. Dik xi ħaġa tajba ħafna li għamel il-PM fil-Gvern. U għadna ngawduha sal-lum. Semmi li xi ħaġa tajba fl-opinjoni tiegħek li għamel il-Partit Laburista fil-Gvern. Mhux diffiċli. Joseph Muscat jew Robert Tabela. Paħtut ngħin actually, mhux diffiċli semmejta inta qabel kombinazzjoni fl-introduzzjoni jew ftit wara id-dritti ċivili. Ġiri, mux tantax qabel ma kienem ebda dritt ċivili ta' imma naħseb il-Partit Laburista, he made it a mission illi f'dawk li huma dritti ċivili literalment jimxi bis-speed fenomenali li naħseb rikonoxxut mhux biss Malta manka barra Malta. Jekk terġa' ssir elezzjoni għal kap tal-Partit Nazzjonalista, ma nafux se jiġri ovvjament fl-elezzjoni jista' jerġa' jirbaħ Robert Tabela, jista' jirbaħ Bernard Grech. Però jekk Bernard Grech jitlef u terġa' tissejjaħ elezzjoni għal kap, inti terġa' tikkontesta għal kap tal-Partit Nazzjonalista. Le, l-elezzjoni baqala. And in politics, one day is a long time, maħseb wara 3 snin u nofs, jew kemm ba' 4 snin. Għaliex le imma? Għax weġġawk jew. Mhux tant, mhux tant. Ħanajdlek għax naħseb dik kien hemm żmien partikolari kemm f'ħajti inġifieri u li pratikament wara 30 sena fi prattika privata kemm fil-ħajja tal-Partit Nazzjonalista kien hemm bżonn ħtieġa sejħa li tagħmel ma qomx fil-qudina tisma' sa nagħmel ħaninvesti, ħankabbar in-negozju, ħansib iktar klijenti, jew mhux hekk ġrat bil-magħlub kien hemm sejħa sejjaħt issa twila l-istorja kif minn min meta żgħar, ma issejjaħt u iġib tal dik is-sejħa. Ma nifhimx li din ħatarġa' tiġri, ġifieri that was a particular point in time illi kien hemm ħtieġa kien hemm bżonn kemm ukoll fiċ-ċirkostanzi ta' ħajti dakinhar, fiċ-ċirkostanzi tal-partit dakinhar ma nifhimx li qatt tista' tarġa' tiġi. Dan il-proċess kollu. Isma' George. Kienet diffiċli wkoll għaliex. Sorry George, di esklusiva. Ija mhux hekk. Għalik, meta ħriġ tal-kap tal-Partit Nazzjonalista, kienet diffiċli, wiċċek forsi ma kienx daqshekk familjari, ma tesserati, għaliex kienet l-ewwel darba li l-Partit Nazzjonalista uża li l-aħħar il-kandidati li kien hemm għal mexija ta' kap jgħaddu għand il-konsilliera, jibqa' l-aħħar tnejn u mbagħad jivvutaw it-tesserati. Qabel tiġi għad-domanda plus illi niftakar li meta kont ħadd ikkontesta inti anke fil-kamp laburista li jina naħdem fih, kien hemm fis-sens isma' daw sabu kap tajjeb, maħbub. Fil-kamp laburista dak iż-żmien jidilli żmien Joseph Muscat tisir tu xekk. Jekk nista' nagħti eżempju, isek għandek da. Fin-negozju jgħidulu it-third generation curse. Ġifieri kollok xi ħadd bravu tajjeb illi beda negozju
Umbat għandu 4-5 titfal u daw kabruh il-negozju, meta niġu third generation jibdaw jiġġieldu l-kuġini ma' xulxin u ħaġa. U tiġri ħafna fin-negozju. Jiddeċiedu li jġibu xi ħadd minn barra. L-ewwel CEO, l-ewwel general manager li mhux tal-familja. Bejn wieħed u oħrek ġara illi kienet l-ewwel darba li l-Partit Nazzjonalista għażel jien naħseb b'mod tajjeb għaqli naqbel magħha dik id-deċiżjoni li jaċċettaw li jkun hemm xi ħadd minn barra. Ovvjament għandha il-flip side tagħha li jkun hemm min jgħidlek ma jkunx jafu u dik mbagħad tikrea il-problemi fiha nnifisha. Imma naħseb il-proċess kien hemm bżonnu illi jkun hemm a breath of fresh air, li jkun hemm bidla, li jkun hemm dem ġdid, li jkun hemm perspettiva differenti mhux magħmula minn snin ta' militanza fil-partit, naħseb hija bżonn juża. U naħseb inti l-ewwel semmi xi ħaġa bqajt newden qatt tista' nsemmi jekk ikolli ċans. Meta kont tajt il-floaters u mhux floaters, eċetera. Id-direzzjoni tatna 5 minuti oħra. Prosit, thank you. Waħda għax qed ngħidu ħafna. Waħda mill-affarijiet li qed jiġu fil-politika bħalissa illi qed jiżdied il-proporzjon ta' nies illi ma jgħidulekx jien minn dejjem nazzjonalist, jien minn dejjem laburist. Qed tonqos fil-verità. Dik qed jonsu qed jiżdiedu dawk illi jaħsbu mod oġġettiv. Aħjar. Li huwa tajjeb. Għax inti mhux mela Ġorġ jgħidli da tajjeb, inti tgħidli da tajjeb, jiena noqgħod inqisu. Ma dejjem int għandek raġun, mela dejjem da. U jista' jkun illi partit li llum għandu l-idejat ċari fuq xi ħaġa għadha pitata ma jibqax. Pereżempju x'inhi r-relazzjoni tiegħek ma' Roberta Bela? Differenti minn dik li kienet ma' Joseph Muscat, Joseph Muscat sirt nafu biss meta dħalt fil-politika, allura kienet purely political. Roberta Bela ovvjament jiena avukat. Kollega. U avukat rakont. Il-Roberta Bela nafu aktar bħala avukat milli nafu bħala politiku jien. U għalkemm it's a different ball game, it's a different forum. Titkellmu intu, ma titkellmu intu. Nkellmu. Jekk inti tkun taf il-persu, mela. Il-familja tal-avukati hija familja li jekk mhux tal-li għax avukat biss, għax konna tnejn avukati tal-qorti għax inti għandha avukati li qasjers u lej l-qorti, ma l-avukati tal-qorti li l-proporzjon huwa iżgħar mill-avukati kollha li hawn f'Malta, ikun jafu xulxin. Allora inti kollok mill-libertà li anke meta tikkritika, anke meta toffri suġġeriment fil-Parlament ġifieri, titkellem b'ċerta libertà ta' konoxxenza. Jiena nafu semmija George qabel li inti tobot li jattakkaw il-politiku personali. Per eżempju. Jiena lija, it is sad. It is sad. U mhux nabod nirrabja. Għax int għandek xi ħadd illi tiġa jagħmel sagrifiċċji kbar, illi tiġa telaq ħafna minn ħajtu. Illi tikkritikah tajjeb, illi tajdlu fejn hu ħażin illi naqas ma jimportax. F'debate jien kolli l-opportunità li kolli debate ma' xi ħadd mhux fil-politika biss on anything. Jien u l-karattru tiegħi u li rrid nirbħu d-debate, rrid inqaxxar kol argument, jien dejjem nargumenta illi tit mhux tirbaħ l-argument imma bl-argumenti tagħna tnejn jirbaħ il-poplu għax joħorġu l-aqwa dejat. Imma li tattakka personalment. Per eżempju, li tattakka bit-tfal. U bil-familja. Għalija, that's a red line. Naf. I'd rather not be in politics mill-li nirrikorru għaxa. Inta d-dejt minna din, attakkaw. Għadda minna. ħarġu, l-għad kienu ħarġu videos jena ma naqbilx għat li affarijiet personali għandhom. Naf li. Ma nixux niftulek. ħana taħħelek fil-qasir. Iktar ma d-dejt, iktar rezolut illi ma namilxin. Iktar, mux inqas. Bravo. Jena kont rajt li jinti biex sajt is-sem tijak, anka meta kont kap, anka il-familja tijak kellha tagħmel sakrifiċċju u għattajt forsi ftit Kull politiku ta' Kull politiku, kull ħadd. Iva, ma naħseb hemmhekk iktar mbagħad jiddispeċi meta il-familja tweġġi iktar. Ara dik mhijiex politika. Il-mod kif tiġi attakkat. Il-kelma politika tfisser li inti tagħmel il-ġid lis-soċjetà. Pereżempju, mela jekk inti m'intix qed tagħmel hekk u m'intix qed tiġi kritikat fuq dak li qed tagħmel imma fuq nipprovaw insibu xi ħaġa ta' dik mhix politika. Pereżempju, Adrian, jiena lil Roberta Bela nafu bħala ġirien tiegħi Marsa Skala, għax jien għandi posta s-sajf Marsa Skala, illi nafu snin twal għax jiena noqgħod fl-istess solar illi joqgħod il-Prim Ministru, nafu bħala avukat, nafu tifla titwilet, ġirien, ħbieb, etc. Naf li minn meta kien żgħir joħroġ bil-bot, mhux bot daw il-lussuż il-kbar, daw li jiġru ħafna ngħidilhom jien. Speedboat. Mhux speedboat, hemm kelma oħra.
dajsa kbira u boat kbira, tipo ta' speedboat imma kbira, u tiġri ma nafx kemm. U minn jafk il-darba kont nara ħaddej minn meta kien żgħir. Ġifieri l-imħabba tiegħu Robert Abela jale l-baħar. Allura illum li hu Prim Ministru, kif jista' dak il-ftit ħobbi li għandu m'għandux ikollu il-liberu persuna Jien raġuna. li jekk għandu dajsa ħareġ bija b'daqshekk m'għamel xejn ħażin. Margaret Thatcher kienet tajt. When the personal attacks begin, it means that there is nothing else to criticize. Ek kienet Ekku. tajt. Meta taqa' personali m'hemmx xi kritika. Għax jekk jien għandi ħansemmi topic politika ma ħansemmiha. Bħalissa għawa kbira fuq l-skart u l-ġbir insomma tanta, whatever. Musta nidħol fil-mertu. Dik nista' ngħidlek jiena. Però jekk dik hija l-issue, nitkellem fuq dik. Ekku. Iġifieri jekk m'għandix issues Kif fuq xi sistema ma ħadmitx. Nitkellem fuq dik, u nitkellem fuq għalfejn u minn għandu tort u minn għandu. Kemm trid? Per eżempju, Nidħol fil-personal k'eċentra. Per eżempju, nistit jafu li hemm rules ġej mill-Unjoni Ewropea wkoll. Yes. My point is, f'pajjiż dejjem taħt kwalunkwe gvern, f'Malta barra minn Malta, Saret ħajkun tajjeb hemm u ħażin. viżibilju affarijiet x'titkellem, x'tikkritika, x'tipproponi. X'tipproponi hemm il-politika propożittiva. Nixtieq- Jekk ħadd inħela fuq il-personal, sinjalla m'għandek xejn fuq xi titkellem. X'inhi l-opinjoni tiegħek u jiena naħseb fl-opinjoni tiegħi jiena ma naqbilx ma dalli se ngħidlek, imma ma rridx influenzak biex tajt bħali. Jiena ma naqbilx illi n-nisa jiġu eletti kif ġew eletti. Tajjeb. Jiena nħoss illi mhix ġusta l-irġiel xorta jitilgħu tajjeb jekk ikunu ġabu l-voti, però rajna li telgħu ħafna nisa nselmilhom kollha u nawguralhom u ngħidu nħeġġiġhom jaħdmu għall-poplu, però jien ma naqbilx ma dik il-liġi. Perfect question. Mela, ħanibda milli nieħu il-mija kulpa li ngħid li jiena meta ġi il-vot, ivvotajt favur dik il-liġi ukoll. Il-Parlament kollu ivvota favur dik il-liġi. L-istorja, the historics of it kienet illi diġà kien hemm konsensus bejn il-partiti, jien ma ħassejtx li għandi naqleb dak kollu li kien hemm u tkellimt u negozjajt u għamilt biex għall-inqas kienet ħatkun għal żmien limitat, to be phased off. Sunset clause jgħidula. Mela dak, x'għamilt ħalli ħadd Kien ma kollhom jgħidilni. terġa' tivvota favur. Personalment, totalment ma naqbilx. Għal raġuni waħda. Jekk aħna veru naqblu fl-ugwaljanza, jekk aħna veru naqblu illi memx gender differences, sex differences u kulħadd huwa l-istess. Mela mara kapaċi ta' raġel. Għandha tkun Raġel eletta kapaċi bħal ta' raġel. Issa, jekk irridu nitlu fl-argument tal-minoranzi, jekk il-minoranzi, jekk il-soċjetà ix-riflessa fil-Parlament. Fl-opinjoni tiegħek għandha tiġi riveduta dik il-liġi. Hemm is-sunset clause xorta li mbagħad inti it phases out. Ma ħansemmilek għax konnet nitkellem fuq l-ekwaljanza. Mela fejn m'għandux ikun hemm proporzjon partikolari ta' gays fil-Parlament. Għalfejn. Ekku. Jekk aħna qed ngħidu, mhux mejlu female bissem, mhux hekk il-prinċipju tal-egwaljanza hu li kulħadd għandu l-libertajiet tiegħu, ix-xeltiet tiegħu u hemm varjetà rainbow. Għandek punt hawn. Mela allura jiena nista' ngħid isma' jiena Mela percentaġġ ta' persuni LGBT omosessuali għandhom jitilgħu fil-Parlament. U rridu noqogħdu L-istess noqogħdu. argument. Mela kemm hemm f'Malta, rridu nagħmlu survey, u rridu nsaqsu l-kulħadd. U jgħidu għala, ma hemm 10%, mela għandu jkun hemm 10% LGBTQI fil-Parlament. Oh, ejja. Immitti dejjem twieġeb tajt li Hekk tħoss. naħseb hekk. Jekk terġa' tiġi l-liġi quddiemek, din liġi tan-nisa jitilgħu fil-Parlament. Terġa' tivvota Ħawieġbek favur. again b'mod onest ħafna, inti jekk qiegħed f'partit sakemm ma xaffarijiet li jaffetwaw il-fidu u l-moralità tiegħek, it-twemmin tiegħek hekk miktuba fl-artikola tagħha, m'għandekx il-libertà, ġifieri inti tivvota mal-partit. Ma from a personal perspective ekku, u kieku kelli nagħti parir, kieku kelli nimbotta, kieku għandha ssir diskussjoni, l-hemm immexja issa ħankompli. Hemm ħafna ħbib tiegħi nisa illi jaħsbuha bħalek u bħali. Ħafna għax jgħidulek min kapaċi. Ġifieri nettaj li jien m'iniex kapaċi u rrid li mbotta dura għax m'iniex kapaċi. Sfortunatament wasalna Għadda l-ħin. biex nagħlqu. U baqgħna kieku. U baqana, U biex kellna ngħidulek. balla domanda għassalam l Biex ngħidulek grazzi aħna ħantuk ikla wkoll Grazzi. ġewwa l-Merkanti, Grazzi. restaurant li jinsab is-suq tal-Belt. Naffejnu eżatt, proset. Tajjeb, mur hemmhekk hu pjaċir flimkien mal-familja tiegħek. Grazzi ħafna. U grazzi tal-li Napprezza. ġejt. Thank you.
Grazzi lill-sponsors. Adrian, grazzi. Ħatala inti u nalaq jien? Kontonajt grazzi lill-sponsors u nfakru l-kompetizzjoni għajdunna meta twilet Dr. Adrian Delija, ibatunna fil-kommenti id-data l-annu bizzejiet, il-xar Jiftakru Brian Adams. U ħafifa. Isma l-għura għamiltu domanda l-mu ġibilix. Xini? Għaxa minnu l-domanda oħra ta' ħana l-ubija. Kiku Adrian Delija imur id-dar għal-kwiet. Jamel grog zaħir għal-kwiet fi xitwa x'mużika jpreferi jisma. U jit fil-mobile. Insemmejt il-Brian Adams, Zero Smith, dak it-tip ta' Soft rock. jisom soft rock li they soothe the brain and elevated the spirit. U2, per eżempju, U2, juġbuk. ħafna. Pride in the Name of Love. Tlaqna. Per eżempju, tajab li direttur wara sabiħa. Wara il-closing tal-biskutin jibda jdoqqilhom xi video. Sabiħa. U naħseb ħajdoq inna xi tnejn ġew id-nejn għallum. Nissuġġerulek li jekk segwejt il-podcast tisma' l-kanzunetta idħol fuqha inti fiċċa YouTube għax mhux se jagħmlu għaluni. Pride in the Name of Love tal-U2. Grazzi ħafna lill-Adrian Delija. Grazzi. Ħadd biex nerġa' nitaqgħu nittama nintaqgħu għall-kafe il-Belt. Naf il-Belt ħobba ħafna int. ħafna. Għalkemm kont president ta' Birkirkara. Valletta New Hearts ukoll. Jena ħdimt ħajti kollha il-Belt u naħseb hija waħda mill-bliet spettakolari tal-Ewropa. Grazzi ħafna u jien ringrazzjak li anke meta kont kap tal-oppożizzjoni tajtni pariri tajbin għal-Belt Valletta. Grazzi ħafna. Tistijiet lil kulħadd nittama illi bilħaq George, importanti jagħmlu share min se jagħmel share il-podcast tagħna, ġifieri. Ukoll jidħol biċ-ċans li jirbaħ aktar regali. Iva. Grazzi ħafna George. Bye. Il-vjaġġi tajjeb. Xi vjaġġu? Ejja, fadallija u issa biex tlaqna. Dal-podcast ġim iġġub lilkom minn SMS Mondial, Easy Gas, MRCD, Lourdes Opticians, Faner Malta, Index, Home Plus, Rotunda Cafe, Centro Moda, Mercanti Restaurant, Noel Auto Dealer, Royalty Bedding, Sherry's Estates, Jewel Box, Skin Deep Beauty Clinic, Silvia Bazar, Dallas Furniture Lighting and Interiors, Aladino Carpet Center, Logica Office Furniture, Benna, Telbu della Restaurant, Responsible Gaming Foundation, Beati Pauli Restaurant.